Caritas Malta tinsab imħasba li l-għoli tal-ħajja qed jolqod mod maġġuri lil persuni bidħul baxx fl-aktar affarijiet essenzjali. Dan wara li fl-aħħar xhur kienu diversi l-prodotti essenzjali li jolew fil-prezz tagħhom, fosthom il-fuel u l-prezz tal-posta, imma wkoll prodotti tal-ikel bħal pastizzi, il-ħalib, il-ġobon u prodotti oħra magħmula mill-ħalib kif ukoll il-ħobs. F'kummenti lil Net News, Caritas Malta fakret li fil-każ ta' persuni bidħul baxx, il-proporzjon ta' dħul li jmur għall-ikel huwa ogħla mill-proporzjon li jonfqu dawk bidħul medju jew għoli. Dan huwa kkonfermat mill-aħħar studju ta' Caritas, il-Minimum Essential Budget for a Decent Living tal-2016, studju li wera li nies bidħul baxx tendenzjalment jonfqu madwar 45% ta' dħul tagħhom fuq l-ikel. L-indiċi tal-prezzijiet jindikaw ukoll li fost diversi kategoriji ta' nfiq l-ikel huwa l-kategorija l-aktar li tola. Fil-fatt, l-indiċi tal-prezzijiet tal-2019 juri kif il-prezz tal-ikel żdied b'aktar minn 4%. Caritas Malta tinnota li minħabba dawn iż-żewġ fatturi kull żieda fl-ikel kif kellna dan l-aħħar biż-żieda fil-prezz tal-ħalib tolqot negattivament b'mod dirett lil dawk bidħul baxx, speċjalment fuq dawk il-prodotti li huma essenzjali. Fid-dawl ta' dan l-istess naqda mhux governattiva fakret li l-aħħar snin tisħaq li hemm bżonn jiġi rikkunsidrat il-metodu ta' aġġustament tal-għoli tal-ħajja għal dawk il-persuni bidħul baxx.